L-2015 kienet sena rekorda l-għawdex beħ ta' proprjetà lussuża. Issostni dan Marie Grek, il-branch manager ta' Frank Salt fil-Gżira Wxija f'kummenti mal-Gazzetta llum. Grek qaret li l-beħ ta' proprjetà li taqbis il-valur ta' €1,000,000 fl-2015 żdiedet b'rata maġla ta' bejn 35 u 40%. Dan jikkumplimenta tkabbir ta' 40% fis-settur ta' proprjetà in ġenerali fil-Gżira Wxija. Grek sostniet li għalkemm ilha 26 sena f'dan is-settur din kienet waħda mill-aqwa snin. Meta mistoqsija x'kienu l-fatturi li waslu għal dan it-tkabbir, Grek semmit il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Grek elenkat ukoll għal fatt li rata tal-isterlina ssaħħet meta mqabbla mal-ewro u l-fatt li l-Gvern Franċiż olla t-taxxa fuq proprjetà ta' dan it-tip. Hija qalet li l-aktar nies li qed jixtru l-proprjetà huma l-Ingliżi. Il-branch manager ta' Frank Salt issokta tgħid li anke l-beħ ta' proprjetà li għandu valur ta' bejn 300 u 500,000 euro ħaspinta kif ukoll diversi żgħażagħ Ewropej ifittxu li jiġu qogħdu f'għawdex b'hekk mirid ibih is-set iżomm il-proprjetà u jikkrija bi prezz tajjeb ħafna. Fl-istess intervista tal-illum, il-Gazzetta kellha ċans li titkellem ma' Marija Farrugia li hija l-amministratur tal-Kumpless Dukes. Hija wkoll aċċennata l-fatt li l-ħwienet kollha dirru li rreġistraw żieda ta' bejn l-10 u l-20% tal-beħ tagħhom, żieda li tirriżulta anke mill-fatt li t-turiżmu kien parti importanti mit-tkabbir ekonomiku tal-Gżira Wxija. Fil-fatt huwa magħruf kif in-numru tat-turisti u l-ilieli qattaw f'għawdex żdiedu b'9% wkoll.